daqs kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jinħamarni iżda joġobni li ħerġaluna nitriq ħażina u jibda jgħix. Għatuni widen u ħersu lejha jisimu leħni u tieħdu r-ruħ ħadd nagħmel magħkom li jibqa' dejjem dini meħabti skont il-wedid. X'tiswani Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Din il-quddisa tal-lejla eżjes nidħlu biex nagħtu bidu għall-akbar ġimgħa. Il-ġimgħa imqazza. Ġimgħa imqazza blotja ta' Kristu għalija u għalik. Ġimgħa imqazza bl-imħabba ta' Kristu lejn kull wieħed u waħda minna. U għalhekk fiduċjusi fl-imħabba tiegħu lejna, fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Kif nagħmlu kull nhar ta' Sibt nofru dajn il-qoddiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin, kif ukoll għal dawk il-persuni, partikolarment il-morda li talbuna biex inżommuhom fit-talb tagħna. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti lilna l-bnedmin tajtna eżempju ta' umiltà, meta ridt li s-Salvatur tagħna isir bniedem bħalna u jieħu l-mewt tas-salib. Fil-ħnina tiegħek għatina li s-sabar tiegħu ikun ta' tagħlima għalina u li jistħoqilna nissieħbu miegħu fil-qawmien għall-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Sidi l-mulej tani l-sien ta' wieħed jitgħallem biex nara f'nejn lil-lajjien b'xi kelma. Ta' kull filgħodu iqajjimli lil-widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sidi l-mulej fetaħ li widinti u jiena ma webbistx rasi, ma erġajtx lura. Tajdar il-dawk illi kienu jisawtuni, ħaddejja lil dawk li kien initfu lil-ħiti, ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sidi l-mulej jgħinni, għalhekk ma nitħawwaġġ, għalhekk għamilt wiċċi b'ħażniet, jien naf li ma jkollix imniex nistħi. Il-kelma tal-mulej. Għas-salmi wieġbu, Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Daw kollha li jarawni jidħqu bija, jajbuni, iħarku rashom u jgħidu, fidejn il-mulej intelaq, ħajjeħilsu hu, ħajsalvaħu la bih jitaxxaq. Flimkien Alla tiegħi. Abda klieb daru għalija, ġema nies ħżiena rassewni, taqbuli idejja u riġlejja, nista' not għadmi kollu.
Alla tiegħi, Alla tiegħi. Ħwejġi jaqsmu bejnietom, jaqtaw ix-xorti għall-libsa tiegħi. Mulej, la titbieċ minni, qawwa tiegħi, fittex għejni. Alla tiegħi, Alla tiegħi. Inxandar ismek lil-ħuti, infaħrek f'nofs il-ġema. Faħru l-mulej, intom li tibżgħu minnu, sebħuh il-koll, nisel Ġakob. Ibżgħu minnu l-koll u liet Iżrael. Alla tiegħi, Alla tiegħi. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lil-Filippin. Ġesu Kristu li jgħat li kellu n-natura ta' Alla ma qagħx fit-tex tiegħu li huwa daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħan natura tal-sir sar jiġbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi qobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla ollieħ sa smewiet u żejnu bl-isem li huwa fuq kull isem biex fl-isem ta' Ġesu fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art il-ħlejjaq kollha jinżlu għarkub tejhom u kull ilsien jistqar Ġesu Kristu u l-mulej għall-glorja ta' Alla l-Missier. Il-kelma tal-mulej. Kjoġobkom bil-wieqfa. Gloria u tifħir lilek Kristu. Minħabba fina, Kristu qobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla ollieħ sa smewiet u żejnu bl-isem li huwa fuq kull isem. Gloria u tifħir lilek Kristu. Sal-lum nitlobkom tieħdu l-karti f'idejkom ħalli nieħdu sem flimkien f'dan il-qari tar-rakkont tal-passjoni. U dan nagħmluh b'mod anke drammatizzat, għandna n-narratur, il-parti ta' Ġesu u l-parti imbagħad tal-poplu. Għaliex eżies nagħmluh b'dan il-mod? Għaliex il-kol kemm aħna għandna sem fil-passjoni ta' Kristu. Daqskemm Kristu miet għalina, aħna wkoll għandna sem. U dan nagħmluh fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ħafna drabi niftaħru li aħna dixxiepli ta' Ġesu, imma forsi xin jiġu il-mument tal-prova bħal Pietru ngħidu li ma nafuhx, jew nistħi inkun xewt tiegħu. Xi drabi meta l-kliem tiegħu narah jibes inwarbu daqs li kieku qiegħed ngħidu neħħieh minn qudiemi salbu. Però bil-mod il-mod jekk taraw kif aħna nimxu l-aħħar stqarrija li ngħidu flimkien bħala poplu hija l-istqarrija taċ-ċenturjon. Meta hu jara il-mewt ta' Kristu, imbagħad jistqar bniedem pagan, jistqarru jgħid dan hu l-bniedem il-ġust, dan hu l-iben ta' Alla. San Ġorġ Preka kien iħobb jgħidilna li s-salib huwa l-ikbar ktieb. Jekk nieħdu s-salib nimmeditawh, hemmhekk hemm il-kidba tas-salvazzjoni tagħna. Walakin ħeġġiġkom biex kulħadd jipparteċipa minn fuq il-karti u nirrispondu flimkien. Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San-Luqa. Meta sar il-ħin, Ġesu qgħad fuq il-mejda flimkien mal-apostli u qalilhom: kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-għid magħkom qabel ma nbati. Għaliex ngħidilkom din l-ikla minniex se nagħmilha iżjed sa ma tkun seħħet għal kollox fis-saltna ta' Alla. U qabad kalċi, ratt il-ħajr u qal: ħudu
dan il-kalċi waqsmuh bejnietkom għaliex ngħidilkom minn issa l-qudiem ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja sa ma tiġi s-saltna ta' Alla. Imbagħad ħal ħobs, rat il-ħajr, qasmu, newwilulhom u qal: Dan hu ġismi li jingħata għalikom, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi u qal: Dan il-kalċi huwa l-patt l-ġdid b'demmi, id-demm li jixxirret għalikom. Imma raw, dak li se jittradini qiegħed miegħi fuq il-mejda. Għaliex tassew li bin il-bniedem imur kif hemm miktub, iżda ħażin għalih dak il-bniedem li jittradih. Huma għalhekk bdew jistaqsu l-xulxin min minnhom kien se jagħmel dan. Inqalet ukoll kwistjoni bejniethom dwar min minnhom kellu li jinżamm bħala l-akbar wieħed. Imma hu qalilhom: Fost il-plagani, islaten jaħkmu fuq in-nies u dawk li jħadmu u s-seta fuqhom isejħulhom benefatturi. Intom mhux hekk, imma l-akbar fostkom għandu jġib ruħu l-iżgħar wieħed u minnu fuq l-oħrajn iġib ruħu ta' għaddej. Għax minnu l-akbar, dak li jkun fuq il-mejda jew dak li jkun qiegħed jaqdi. Mhux dak li jkun fuq il-mejda, imma jien qiegħed f'nofskom nagħmilha ta' għaddej. Intom imbagħad, intom dawk li żammejtu sħiħ miegħi fit-tiġrib kollu li ġej fuqi. U bħalma missierek hija saltna għalija, hekk ukoll jiena nħejji għalikom biex tieklu u tixorbu fuq il-mejda miegħi f'saltnati u toqgħodu fuq it-tronnijiet biex tagħmlu ħaq mit-tnax il-tribu ta' Iżrael. Xmun, ara, ix-xitan riedkom fidejh biex jgħaddikom mill-arbiel bħal qamħ. Imma jien tlabt għalik biex il-fidi tiegħek ma tiġix nieqsa. Jien imbagħad meta terġa' lura għas-sewwa wettaq lil ħutek. Qallu Xmun: Mulej, jiena lest li miegħek niġi saħansitra l-ħabs, lest li nieħu l-mewt ukoll. Imma Ġesu qallu: Ngħidlek Pietru li llum qabel ma jidden is-serdoq tkun ċħatni għal 3 darbiet li inti tafni. Imbagħad qalilhom: Inqastkom f'xi ħaġa meta bagħtkom bla borsa u bla ħorġa u bla qorq. Huma wiġbuh. Ma naqasna xejn. Qalilhom Ġesu: Imma issa min għandu borza jqis li joħodha miegħu u min għandu ħorġa wkoll u min m'għandux sejf ibieħ il-libsa ta' fuq u jixtri wieħed. Għaliex ngħidilkom jeħtieġ li jseħħ fija dak li hemm miktub, jiġifieri li kien magħdud mal-ħżiena. Ta' bilħaq dak li hemm miktub fuqi iseħħ. Qalulu id-disċipli: Mulej, ara hawn żewġ sjuf hawnhekk. Qalilhom Ġesu: Biżżejjed. Imbagħad ħareġ u mar bħas-soltu fuq il-għolja taż-żebbuġ u d-disċipli wkoll marru miegħu. Kif wasal hemmhekk qalilhom: Itolbu li ma tidħlux fit-tiġrib. Imbagħad dbiet minnhom daqs stefa ta' ġebla u nxteħet arkub teħ jitlob u jgħid: Missier, jekk inti trid warrab minni dan il-kalċi, iżda tkun magħmula r-rieda tiegħek u mhux tiegħi. Derlu anġlu mis-sema biex jammillu l-qalb, imma hu ħass dwejjaq tal-mewt fuqu u beda jitlob b'ħerqa akbar. Lara sarlu bħal qtar tad-demm, iċarċar sal-art. Imbagħad qam mit-talb, mar ħdejn id-disċipli u sabhom reqdin minħabba s-swit ta' qalb u qalilhom: Kif irqattu? Qumu u jitolbu biex ma tidħlux fit-tiġrib. Kif kien għadu jitkellem, waslet ġema nies. Quddiem kien hemm dak li jismu Ġuda,
wieħed mit-tnax. U dan resaq lejn Ġesu biex ibusu. Imma Ġesu qallu: Bewsa għażilt Ġuda biex titradih lil bin il-bniedem. Dawk ta' madwaru meta raw x'kien ġej, qalulu, Mulej, trid nagħtu bis-sejf. u wieħed minnhom ta' daqqa ta' sejf lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu barra widintu l-lemenija. Imma Ġesu qal: Jieqfu biżżejjed. u messlu widintu u fejqu. Imbagħad Ġesu qal lill-qassisin il-kbar, lill-uffiċjali tat-tempju u lix-xjuħ illi ġew għalih: Iskom ħriġtu għal xi ħalliel armati bis-sjuf u l-bsati. Meta kont inkun magħkom kuljum fit-tempju, ma beddejtux idejkom fuqi. Imma din hija s-sija tagħkom u s-seta tad-dlamijiet. Imbagħad qabdu lil Ġesu u ħaduh magħhom u daħluh fil-palazz tal-qassis il-kbir. Pietru baqa' miexi warajhom mill-bogħod. Meta mbagħad qabdu n-nar f'nofs il-bitħa u nxteħtu bil-qiegħda madwaru, Pietru mar qagħad bil-qiegħda f'nofshom. Imma kif kien hemm bil-qiegħda ma' ġenb in-nar, ratu waħda għaddejja, waħlet għajnejha fuqu u qalet: Dan ukoll kemm miegħu Iżda hu ċaħad u qalilha. mara, anqas biss nafu. Wara ftit raħ xi ħadd ieħor u qallu: Intu wkoll wieħed minnhom. Imma Pietru wieġbu. Le sieħeb, minniex. Għaddiet xi siegħa u raġa kien hemm ieħor li beda jisħaq u jgħid: Iva, tassew, dan ukoll kemm miegħu għax dan ukoll mill-Galilea. Iżda Pietru qallu: Ma nafx inti tgħid sieħeb. u minnu fih kif kien għadu jitkellem, is-serduq idden. Wilmulej dar u ħares lejn Pietru. U Pietru ftakar fil-kelma li l-mulej kien qallu: Illum qabel ma jidden is-serduq, inti tkun ġaġ ħatni 3 darbiet. U ħareġ il-barra jibki b'qalbu maqsuma. L-irġiel li kienu qegħdin iżommu lil Ġesu bdew jadduh biż-żuffiett u jsawtuh, wattewlu wiċċu u bdew jistaqsuh u jgħidulu. Aqta minn tajjelek din id-daqqa. U għadu jgħiruh b'ħafna kliem ieħor. Meta sebaħ, iltaqet il-ġema ta' xjuħ tal-poplu, il-qassisin il-kbar u l-kittieba, u ħadu lil Ġesu quddiem is-sinedriju tagħhom u qalulu: Jekk inti l-Messija, ejdilna. Iżda hu weġġibhom: Jekk ngħidilkom ma temnux, jekk nistaqsikom ma tweġbux. Imma min issa il-quddiem bin il-bniedem ikun bil-qiegħda in-naħa tal-lemin ta' Alla li jista' kollox. U l-koll qalulu. Inti mela li ben ta' Alla? Qalilhom Ġesu: Intom stess qegħdin tgħiduh, iva jien. U huma qalu: Xi ħtieġa niżjed ta' xhieda għax smajnih aħna minn fommu stess. Imbagħad qamet il-ġema kollha u ħaduh għand Pilatu. U bdew jakkużawh u jgħidu: Aħna sibna il-dal-bniedem qiegħed ixewwex lill-ġens tagħna li mhuwiex iħalli lil min ħallas it-taxxa lill-Ċesri u li qiegħed jgħid li hu l-Messija Sultan. Pilatu staqsih u qallu: Inti s-Sultan tal-Lut? U hu wieġbu. Int qiegħed tgħidu. Pilatu qal lill-qassisin il-kbar u lill-kotra tan-nies: Ebda ħtija ma nsib f'dan il-bniedem. Iżda huma baqgħu jinsistu u jgħidu: Qiegħed ixewwex lill-poplu, jgħallem fil-Ludija kollha, ibda mill-Galilea sa hawnhekk stess. Kif sama dan, Pilatu staqsa jekk dak ir-raġel kienx mill-Galilea. U meta sar jaf li hu kien min-naħa li kien jagħmel minnha Erodi, bagħtu qudiemu għax f'dawk il-jiem Erodi wkoll kien Ġerusalemm. Erodi feraħ ħafna
meta ra lil Ġesu għax minn dak li kien sama fuqu kien ilu żmien jixtieq jarah bit-tama li jara li jagħmel xi sinjal. U għamillu bosta mistoqsijiet, imma Ġesu ma wieġbu xejn. Il-qassisin il-kbar u l-kittieba b'saħħna kbira fuqhom għadu jakkużawh. Imma Erodi flimkien mas-soldati tiegħu beda jżebilħu u jgħaddih biż-żufjett. Libsu libsa ta' kulur il-ellex u raġabatu quddiem Pilatu. Issa Erodi u Pilatu fl-imoddi kellhom għal xulxin, imma dakinhar saru ħbieb. Pilatu sejjaħ flimkien il-qassisin il-kbar, il-kapijiet u l-poplu u qalilhom: Ġibtuli quddiem il-dal-bniedem bħala wieħed li qiegħed ixewwex lill-poplu. Ara, jiena stħarrixtu qudiemkom fuq l-akkużi li qegħdin iġġibu kontra tiegħu u ma sibt ebda ħtija fih. Wanqas Erodi ma sab għax reġa' batu quddiemi. Qegħdin taraw mela li ma għamel xejn li ħaqqu l-mewt. Għalhekk nagħtih is-swat u nitilqu. Iżda huma qabdu jgħidu l-koll f'daqqa: Għatih il-mewt lil dan, itilqilna l-Barabba. Dan Barabba kienu tefawh il-ħabs minħabba rewwixta illi kienet qamet fil-belt għax kien qatel. Pilatu billi rid jitlaq lil Ġesu olla leħnu u raġa' kellimhom. Iżda huma qabdu jgħidu aktar minnu u jgħidu: Salbu, salbu. Għat-tielet darba qalilhom: Imma dan x'għamel ħażin, ma sibt fih ebda ħtija li ħaqqa l-mewt, mela nagħtih is-swat u nitilqu. Iżda huma b'ħafna jgħid baqgħu jinsistu u jitolbu li jkun imsallab sakemm fl-aħħar għaddiet tagħhom. Għalhekk Pilatu għataħħa li jsir kif talbu huma. Telqilhom lil min talbu, jiġifieri l dak li kien mitfuh il-ħabs minħabba rewwixta u qtil, u lil Ġesu tawulhom bħalma xtaqu. Huma u sejrin bih qabdu wieħed jismu Xmun minn Ċireni li kien ġej lura mir-raba u wabbewh bis-salib biex iġorru wara Ġesu. Kottra kbira ta' nies kienet miexja warajh. Fosthom kien hemm xi nisa li bdew iħabbtu fuq sidirhom u jibkuh. Ma Ġesu dar lejhom u qalilhom: Nisa ta' Ġerusalem, mhux li jibku, iżda jibku lilkom infuskom u lil uliedkom. Għax araw, għad jiġi żmien meta jgħidu: ħin hija dik li m'għandix tfal, ħin il-ġuf li qatt ma wilet u s-sider li qatt ma redda. Imbagħad jibdew jgħidu lill-muntanji: aqgħu fuqna, u lill-għoljiet: ordmuna. Għax jekk dan kollu qegħdin jagħmluh li tsokk meta għadu aħdar, mela x'isir minnu meta jinxef? Kien hemm ukoll tnejn oħra, żewġ tirġiel ħatja li ħaduhom għall-mewt miegħu. Meta waslu fil-post jgħidulu l-qorrija, salbuhom hemm lilu u lil-ħatja, wieħed fuq il-lemin tiegħu u l-ieħor fuq ix-xelluk. U Ġesu qal: Missier, aħfrilhom għax ma jafux x'inhuma jagħmlu. Imbagħad tellaw ix-xorti u qasmu ħwejġu bejniethom. Il-poplu waqaf hemm iħares waqt li l-kapijiet bdew jiddieħqu b'Ġesu u jgħidu: Salva lill-oħrajn, ħaj salva lilu nnifsu jekk danu l-Messija, il-maħtur ta' Alla. Is-soldati wkoll bdew jgħadduh biż-żmien u resqu leh, newlulu bitqares u qalulu: Jekk inti s-sultan tal-Lud, salva lilek innifsek. Fuq rasu kien hemm ukoll kidba li kienet tajt: dan huwa s-sultan tal-Lud. Wieħed mill-ħatjin
li kienu msalbin miegħu beda jgħajru u jgħidlu: Inti m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna. Imma qabeż ieħor ċanfru u qallu: Anqas minn Alla int ma tibża, int li qiegħed taħt l-istess kundanna. Tagħna hija ġusta tassew, għax qegħdin nieħdu l-ħaqna ta' kull ma għamilna, imma dan ma għamel xejn ħażin. Imbagħad qal: Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġbu: Tassew ngħidlek, illum tkun fil-ġenna miegħi. Għal-ħabta tas-sitt siegħa waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-9 siegħa għax ix-xemx iddalmet. Il-velu tas-santwarju iċċarrat min-nofs. Imbagħad Ġesu għajat għajta kbira u qal: Missier, fidejk jien nerħi ruħi. U kif għalhekk ħarġet ruħu. Ninżlu arkubtejn. Iċ-ċenturjun meta rax ġara beda jfaħħar lill-Alla u jgħid: Tassew li dan il-bniedem ġust. U n-nies kollha li kienu nġabru hemm biex jaraw meta raw dawn il-ġrajja reġgħu lura jħabbtu fuq sidirhom. Daw kollha li kienu jafuh għadu jaraw kollox mill-bogħod. Hekk ukoll xi nisa illi kienu ġew warajh sa minn meta kien għadu fil-Galilea. U kien hemm wieħed jismu Ġuseppi, membru tal-Kunsill, imma raġel tajjeb u ġust li ma kienx qabel mal-membri l-oħra f'dak li riedu u f'dak li għamlu. Kien minn Arimatea, belt tal-Ludija, u kien jistenna is-saltna ta' Alla. Dan marant Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Niżluh mis-salib, kefnu fl-iżar u qedu f'qabar maqtuħ fil-blat li fih kien għadu ma tqiegħed ħadd. Dakinhar kien jum it-tħejjija u s-sibt kien għoddu beda. In-nisa li kienu ġew mill-Galilea ma' Ġesu marru wara Ġuseppi u raw il-qabar u kif kienu qiegħdu l-katavru. Imbagħad reġgħu lura u ħejjew il-fwejjaħ u l-mirra. Is-sibt għaddewh fil-mistrieħ skont il-preċett tal-liġi. Bħallum 8 ijiem propju f'dawn il-ħinijiet kien hawn fostna l-Papa Franġisku. U l-messaġġ li waslilna kien propju dan. Il-messaġġ li narfu nilqgħu lil xulxejn. Bħal m'għamel Ġwanni li laqa għandu lil Marija u bħal m'għamlet Marija li laqet lil Ġwanni. U l-Papa qalilna li waqt li naqraw ir-rakkont kollu tal-passjoni naħsbu li jitmien wasal ta' Ġesu. Imma minn dik id-disgrazzja qed tinbet il-ħajja tiegħi u tiegħek.
fil-mewt ta' Ġesu hemm il-ħajja ġdida tiegħi u tiegħek. U xi tfisser inkun ġdejt? U propju dawn għażies, inkunu nies li kapaċi nilqgħu lil xulxin, li ngħinu lil xulxin, inħadnu lil xulxin. F'dan il-qari kollu hemm frażi żgħira dwar il-poplu u jgħid il-poplu qagħad il-bogħod iħares, waqaf. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. Il-mulejja tina il-kuraġġ li nieqfu u nħarsu lejn il-weġat ta' xulxejn. Ninsabu għaddejjin f'dinja maġla fejn ħadd mhu kapaċi jħares lejn l-ieħor imma jħares biss lejn innifsu. Ejjew nitgħallmu aħna wkoll nitfgħu ħarsitna fuq Kristu. Għax meta nitfgħu ħarsitna fuq Kristu, anke jekk int mill-bogħod taqtax qalbek, il-mulejjer saq lejk. Imma meta jiena u int naraf nieqaf u nitfa' ħarsti fuqu, jiena wkoll nintebaħ li l-ħarsa tiegħu li ma hijiex ħarsa ta' kundanna kif ma kienitx għal dawk li salbuh u lanqas għal ħallilin, imma l-ħarsa ta' Ġesu hija ħarsa ta' mħabba. Huma bil-wifqa u nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħarina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nisqar ma'mudija waħda l-maħfra tad-dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U tiegħżies illum Ġesu daħal Ġerusalemm biex joffri ħajtu għalina. Ejjew b'fiduċja f'din l-imħabba tiegħu inresqu it-talbiet tagħna. Għall-Knisja sabiex tkompli b'kull mezz twassal l-imħabba ta' Alla lil kull bniedem. Nitolbu għall-mexxejja tal-ġnus sabiex jaħdmu serjament sabiex tinsab soluzzjoni għal waqfien mill-gwerra, sabiex il-popli kollha jgħixu fis-sliem u l-paċi. Nitolbu. Mulej Ġesu, inti tlajt Ġerusalemm sabiex toffri ħajtek għalina. Iġbed lejk lil dawk kollha li jinsabu infixkla minħabba il-ħażen ta' madwarna. Nitolbu. Mulej Ġesu, min fuq is-salib inti ħfirt lil dawk li salbuk. Imlina bil-qawwa tiegħek sabiex narfu naħfru lil min hu ħati għalina. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbuk mulej biex tqawwi lill-familji tagħna f'imħabbithom u għamel li l-morda u dawk li jduru bihom isibu kull faraġġ fejk. Nitolbu.
fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla, int li jintani fil-ħniena, għatina li nħossu fuqna il-ħarsa ta' mħabtek, sabiex nejxu dejjem fl-imħabba tiegħek bejnietna, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina. Lek mulej nollu lub na ismana, għalix fiki tamajna finnike. Henna lina mulej, henna lina. So benin midnu bitali moti, li tolbuk trotti l-mafra tal-sara. Henna lina mulej, henna lina. Jitolbu ħuti biex da s-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għal passjoni ta' ibnek il-waħdini taffi issa mulej il-korla tiegħek għalina mhux għaliex jistħoqilna minħabba xi jemil tagħna, iżda bil-qawwa tal-ħnina tiegħek u ta' dan is-sagrifiċċju waħdieni li sejrin nofrulek bi Kristus jidna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus jidna. U li ma kellux ħtija, oġbu jbati għal ħatja u għal ħżiena jilqa kundanna li ma kienx ħaqqu. Bil-mewt tiegħu ħassar il-ħdijiet tagħna u bil-qawmin tiegħu għal ħajja kiseb għalina il-ġustifikazzjoni. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħaj l-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana jent u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu,
nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dunubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrejb, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Għat qarbin nitlobkom li nitilgħu fil-lira waħda u anke nżommu id-distanzi bejnietna kif ukoll kulħadd jersaq lejn l-oqrob saċerdot. poplu tiegħi, tgħidli fiex ħadd inqastek jiena. Għalik jien ġejt imsallak,
dur lejja mill-ġdid qalbek sobjina. Bil-leġi tuħriġtek u sħalfajtek. Fid-desert bil-manna jina tmajtek. Għal-mewt ikun dannajtni ma sħalik inti sallabtni. Poplu tiegħek, ejdli fiex ħadd inqastek jiena. Jien ġejt imsħallab, dur lejja mill-ġdid, qalbek sobjina. Kellek bżonn xi ħaġa u ċħattilek. Għalija kont tibni u jien missierek. Bil-ħalezza ftat li ġenbi, lejn tħajtek l-aħħar tar ta' demmi. Poplu tiegħek, ejdli fiex ħadd inqastek jiena. Għalik jien ġejt imsħallab, dur lejja mill-ġdid, lek sobjina. Saba kollha daw li triqu rejtek, l-ilma mill-blad ġiri jien proftejtlek. Fil-ħaġ il-ħal ġejt sejtni, għaliex malajr insejtni. Poplu tiegħek, ejdli fiex ħadd inqastek jiena. Għalik jien ġejt imsħallab, dur lejja mill-ġdid, qalbek sobjina. Jew fiskiet nitfgħu ħarsitna fuq Kristu msallab. Jew inħallu l-ħarsa tiegħu tinżel fuqna. Mhijiex ħarsa ta' kondanna, hija ħarsa ta' mħabba. Ħarsa li tnissilna mill-ġdejt u tagħmilna nies li kapaċi naħfru kif ħaferu. Nitolbu. Issa li tqarbilna bid-don għaddis tiegħek, fiċ-ċukun tagħna mulej nitolbuk biex bħalma bil-mewt ta' ibnek tajtna tama tal-ħwejjeġ li nemnu, hekk ukoll bil-qawmin tiegħu għall-ħajja twassalna għal premju li lejh aħna miexja bi Kristu siedna. Tlobkom toqgħoddu ftit bil-qiegħda, għandna ċirkolari qasira
tal-isqfijiet ta' Malta u Għawdex. L-isqfijiet ta' Malta u Għawdex jirringrazzjaw minn qalbhom lill-poplu Malti u Għawċi għal merħba mimlija ferħ, għożża u fidi li taw lill-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku f'din l-art imdawla kif oġbu isejjaħ lil pajjiżna. L-Arċisqof ta' Malta Charles Jude Cicluna, l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma u l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi qalu li dawn kienu jumejn li nislu f'qalbna ferħ u paċi u li saħħew fina l-fiduċja li bħala pajjiż nistgħu nagħtu kontribut biex jimla il-wiċċ sabiħ tal-bniedem. L-isqfijiet għandhom fiduċja qawwija li din iż-żjara tas-suċċessur ta' Pietru f'pajjiżna sera ssaħħaħ enerġija tagħna sabiex inroddu lura iż-sbuħija tal-wiċċ tal-bniedem. Impoġġu lil persuni dgħajfa fiċ-ċentru tal-għażliet tagħna u li bħala insara insibu l-ferħ tagħna fl-impenn biex inwasslu l-aħbar it-tajba. Apprezzament partikolari lil mijiet ta' persuni li taw ħinhom l-enerġija u l-professjonalità tagħhom sabiex din iż-żjara setet isseħħ. Il-Kumitat Organizzattiv tal-Knisja, il-Kumitat Organizzattiv tal-Istat, il-Forzi tal-Ordni u l-Korpi Dixxiplinati, l-awtoritajiet tas-saħħa, il-kappillani, il-parroċċi, il-volontiera u l-entitajiet l-oħra kollha tal-Knisja, il-medja lokali u l-mezzi kollha tax-xandir li kienu ta' servizz lil min segwa mid-dar kif ukoll lil kull min ta' kontribut tiegħu. Sintendi l-isqfijiet ma jinqsux li jirringrazzjaw il-kull min ħareġ ħalla daru biex għadda u sellem u laqa lill-Papa. Bil-qudiesa tal-lum eżies tħallna fil-ġimgħa imqazza u għalhekk nixtieq tassew li jinħejju ruħna biex niċċelebraw il-lejt billi nsibu ħin ħalli nagħmlu qrara tajba. Nitlobkom biex ma tħallux il-qrar għall-aħħar mumenti qabel iċ-ċelebrazzjonijiet. Ftakru li s-saċerdoti jkunu jridu jieħdu sehem fiċ-ċelebrazzjonijiet li jsiru. U għalhekk biex ma nħallux u ngħinukom ma tħallux il-qrar għall-aħħar minuta nhar l-Erbgħa li ġejja fis-6 ta' filgħaxija hawnhekk fis-sentwarju se jkun hawn numru ta' saċerdoti biex nagħmlu iċ-ċelebrazzjoni tal-qrar. Din tkun nhar l-Erbgħa fis-6 ta' filgħaxija. Qed nappellaw ukoll għal dawk il-persuni li għandhom il-wart bħal boqari kif ukoll il-weraq ta' belladonna biex kemm jista' jkun iġibuh fis-santwarju sa nhar it-tlieta biex bih inkunu nistgħu inżejnu l-artal tar-repożizzjoni ta' ħamis ix-xirka. Inħeġġu wkoll biex għada il-ħadd min jista' imur jagħti id-demm fil-berġa tax-Xewkija bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Ma ninsewx ukoll li nħeġġiġkom biex nitolbu għax-xita. Nitolbu għax-xita ħalli artna ma ċaħadniex mill-frott tagħha. Imbagħad fil-bullettin tistgħu tieħduh minn fuq il-mejda hemm isfel għandkom il-programm tal-ħinijiet kollha ta' tridu tal-Għid. Fil-qosor ħamis ix-xirka il-qudiesa tkun fis-6:30 ta' filgħaxija, imbagħad il-vjesti jibdew fit-8 ta' filgħaxija. Nhar il-ġimgħa l-kbira il-funzjoni tkun fit-3 ta' wara nofsinhar, filwaqt li sibt il-Għid filgħodu jkun hawn ċelebrazzjoni Marjana tas-sew sabiħa. Inħeġġiġkom biex tattendu. Din kienet xewqa tal-Papa Ġwanni Pawlu II u anke l-Papa Franġisku qed iħeġġiġna biex is-sibt filgħodu ngħaddu sija nitolbu fi ħdan Marija. U għalhekk din tkun mid-9 sal-10 ta' filgħodu, sibt il-Għid filgħodu. Imbagħad il-velja tal-Għid tkun fit-8:30 ta' filgħaxija.
il-ħadd tilejt il-quddies ikun bħal dak tas-soltu ta' nhar ta' ħadd. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Kienet imbikkiħa l-om dejn bina fid-batiħa fuq salibi midden ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak li mrar blu ġieħ mitmuha nifed sejfin kem dbatiħa f'qalb uġuħa li madwejja li jifniħa ħasset l-om jimbirka meta jmut il-ġisem tana ħamel int li r-ruħ tistana dawlu seb il-ġenna. Amen. Ifa kienet imbikkiħa l-om dejn bina fid-batiħa fuq salibi midden